Din kienet l-aħħar tislima li l-Isqof Malti Emanuel Barbara ingħata mill-komunità tiegħu fil-Kenja. Komunità fqira ħafna li iżda apprezzat dak kollu li jagħmel magħhom l-Isqof Malti f'dawn is-snin. Minkejja l-faqar li jgħixu fih għamlu minn kollox biex l-Isqof Malti jagħtuh l-aqwa tislima. L-Isqof Emanuel Barbara miet fil-5 ta' Jannar li għadda fir-residenza tiegħu f'Malindi fl-età ta' 68 sena. Il-funeral tal-Isqof Malti fil-Kenja sar fuq jumejn. Kienet ċelebrazzjoni tal-ħajja tal-Isqof Malti. What is important is, as our friend is buried and so on, then go and kneel down there where you are. Ix-xewqa tal-Isqof Barbara kienet li jindifen Malta, f'Art Welidu. Għalhekk mill-Afrika issa l-katavru tal-Isqof Barbara beda l-vjaġġ lejn Malta biex nhar is-Sibt fis-satejn ta' wara nofsinhar jingħata l-aħħar tislima fil-Katidral tal-Imdina. Lejlet il-funeral il-ġimgħa fis-7 ta' filgħaxija ser jiġi ċċelebrat l-għasar tal-mejtin fil-Knisja tas-Salib Imqaddes tal-Kabuċċini il-Florjana. Waqt li l-ġisem tal-Isqof Emanuel Barbara m'għadux fil-Kenja, żgur li se jibqa' f'qalb il-foqra li ħadem tant għalihom.